a journey that will inspire you. Witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja qiegħda tfakkar il-San Martin ta' Tours. Aħna nafu l-koll minnu San Martin għaliex inħobbu ftit il-ħlewiet li jġib miegħu. Imma San Martin mhux biss il-ħlewiet li jġib miegħu għax ifakkarna wkoll fil-ġenerożità li kellu dan il-qaddis għall-fqir u għall-batut, imma wkoll San Martin ifakkarna fl-imħabba li kellu għall-ħutu is-saċerdoti, għall-formazzjoni tal-kleru, għall-ispiritwalità fil-kleru. Daqshekk kien iħobb il-ħutu saċerdoti. Nitolbu l-dan il-qaddis ħalli jkollna verament anke vokazzjonijiet skont il-qalb talla, b'imħabba kbira bejniethom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddi ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, l-isqof San Martin f'ħajtu f'mewtu faħħar il-kobor tiegħek. Ġeddet fi qlubna l-eġubijiet tal-grazzja tiegħek biex l-ħajja u lanqas il-mewt ma jaslu biex jifirduna minn imħabtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. Alla ħalaq il-bniedem biex ma jmutx u għamlu ġbija tiegħu innifsu. Blejra tax-xitan daħlet il-mewt fid-dinja u jafu xi tfisser dawk li huma tiegħu. L-erwieħ tal-ġusti huma fidejn Alla u l-ebda dbatija ma tilħaqhom. F'għajnejn il-boloħ deru mejta u t-tluq tagħhom stħajluh b'telfien u erda id-dbijat tagħhom minna. Iżda huma qegħdin fis-sliem. Għax għalkemm f'għajnejn il-bnedmin deru maħqura, għandhom tama sħiħa fil-ħajja bla tmiem. Wara ftit ta' dbatija jiksbu ġid kbir, għax Alla ġarrabhom u sabhom tajbin għalih. Bħad-debb fin-nar ġarrabhom
u laqaħħom bħal vittma maħruqa kollha għalih. Meta Alla jiġi għalihom huma jiddu bħax-xrar tan-nar li jżiġ falqat bil-qasab. Jagħmlu ħaq mill-ġnus u jaħkmu fuq il-popli u jkun il-mulej is-sultan tagħhom għal dejjem. Min jittama fih jifhem is-sewwa u min jemmen fih jgħix miegħu fl-imħabba għax tieba u ħniena hemm għal mażulin tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Flimkien ngħidu kull ħin imbierek il-mulej. Kull ħin Kull ħin imbierek il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Flimkien. Kull ħin imbierek il-mulej. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u id-dinejh miftuħa għall-lajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq art tifkirietom. Kull ħin imbierek il-mulej. Jajtu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlisom. Rib il-mulej lej dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Flimkien. Ħin imbierek il-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kemti jgħid il-mulej, u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal: wieħed minnkom ikollu għaddej qiegħed jaħrat jew jira. Meta jidħol mill-għalqa x'se jgħidlu? Ejja qisha woqgħod għall-ikel? Jew lestili x'niekol, ilbes il-fardar u newwilli sa ma niekol u nixrob jien, u mbagħad tiekol u tixrob int. Jaqgħu se jrodlu ħajl il-qaddej tal-li jkun għamel li ordnalu. Ekku koll intom, meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati, ejdu, aħna qaddejja li ma niswew għal xejn. Għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Forsi jidher goff u wiċċu ftit tost dan is-Sinjur mal-qaddej tiegħu. Kif smajna fil-Vanġelu. Imma dik kienet il-mentalità li inti tagħmel u taħdem bla waqfien. U ma jkunx jafulek is-Sinjur daqshekk għax int qed tagħmel dak li għandek tagħmel. Hu se jħallsek ta' dak li inti għandek tagħmel. Pjuttost qas kienu jitħallsu għax kienu jkunu il-sira. U allura jaħdem fl-għalqa, jidħol, ikompli, imbagħad kien lesti kollox forsi jieħu l-bukkun tiegħu. U allura Ġesu ħada l-eżempju. Imma żgur rid jgħidilna li s-Sinjur li lilna jmexxi ħajjitna ma jimxix magħna b'dan il-mod. Imma żgur li jistenna wkoll minna is-Sinjur li jmexxi ħajjitna Alla l-imbierek li aħna nagħmlu bil-qalb dak li għandna nagħmlu. Nagħmlu l-volontà tiegħu brieda sħiħa b'qalb sinċira bil-ferħ kollu. U allura il-Vanġelu jispiċċa hekk ukoll intom meta tagħmlu kull ma tkunu ordnati ejdu aħna għaddejja li ma niswew għal xejn għamilna biss dak li kellna nagħmlu. Din ukoll ftit kelma
diffiċli biex tifhimha, għal xejn xiġifieri. Fi dak li għamiltu għal xejn ma jiswa xejn. Mhux hekk irid jgħid Ġesu, noqdu attenti kif infissruh din is-silta tal-Vanġelu, fis-sens ħadd m'għandu biex jitkabbar meta qed jagħmel ir-rida tal-Alla, ħadd m'għandu biex jiftaħar, ħadd m'għandu biex jaħseb li huwa aqwa minn ħadd ieħor. U allura din is-silta tal-Vanġelu, dan il-vers fil-Vanġelu qed tipoġġina f'postna u qed titina ċerta libertà. Aħna minna dak li kellna nagħmlu. Nagħmlu biss dak li għandna nagħmlu. Marija Santissima hija modell ta' din l-attitudini tagħna li għandu jkollna quddiem Alla, hawn jien il-qaddejja tal-mulej. Nagħmel dak li jixtieq minni Alla. U ma pretendit xejn. Ma ftaħritx. Ma nsibux li hija tkabbret fuq l-oħrajn, anzi, meta marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta, ikkwotat l-innu ta' Iżajija l-profeta il-Magnificat. U qalet ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, għax hu għamel miegħi ħwejjeġ kbar, u li olla ċkejkrin, u mela u bat l-oħrajn lonja barra b'xejn. Din hija l-verità. Li Alla hija tippoġġi missjoni qudiemna li aħna nagħmluha bil-qalb kollha, bil-ferħ kollu. Illum il-Knisja qiegħda tfakkar il-San Martin. Aħna meta tiġi f'moħħna dan il-qaddis kif qed anke fil-bidu, forsi nassoċjawh mal-borża ta' San Martin. Imma San Martin kien il-bniedem tal-ferħ. Kien il-bniedem li ġib laqda, kien il-bniedem li ħadem maħutu saċerdoti, patrijiet reliġjużi biex ikompli iseddaq il-Knisja b'vokazzjonijiet ferħana li huma qed jaqdu l-mulej. Din hija l-attitudni li għandu jkollna. Dan hu San Martin x'jgħallimna. Nifirħu li wasal għaliex ikollna l-borża tiegħu, imma nifirħu aktar li San Martin jgħallimna il-ġenerożità mal-fqir, imma wkoll il-ġenerożità fil-qadi ta' dmirna quddiem Alla. Ħsieb li jorbot ma' dan kollu dak li smajna minn ktieb il-erf. L-erwieħ tal-ġusti huma f'idejn Alla u l-ebda tbatija ma tilħaqhom. F'għajnejn il-boroħ deru mejta u t-tluq tagħhom stħajluh b'telfien u erda id-dbejjiet tagħhom minna iżduma qegħdin fis-sema. Għaliex l-erwieħ tal-ġusti f'idejn Alla? Għax għamlu r-rida tiegħu. Għaliex isibu ruħhom li qegħdin fis-sema? Għax għamlu r-rida tiegħu. Imma f'għajnejn id-dinja min ma jemminx jista' jidher iblaħ dak il-bniedem li jagħmel ir-rida tal-Alla, ma jistenna xejn fuq din l-art, imma jifhem li din ir-rida tal-Alla se twasslu għall-glorja tal-ġenna. Għalhekk l-erwieħ tal-ġusti huma f'idejn Alla u l-ebda turment ma jmisshom. Din hi ħajjitna medija nagħmlu r-rida tal-Alla u nemmnu li l-mulej ħallasna fil-ħajja ta' dejjem. Dawn il-ħsibijiet għanqluna biex issa npoġġu quddiem il-mulej is-sit tagħna, it-talbiet u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja mulej, ħalli jibqa' jkollha rajja skont qalbek bħal San Martin ta' Tur li jħobbu l-fqir imma li wkoll jgħixu l-vokazzjoni tagħhom bil-ferħ flimkien. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus biex jifhmu li l-ġustizzja ġejja minn Alla u allura jaħdmu biex ikollna verament il-ġustizzja u l-paċi tal-aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min huwa għaddej minn momenti diffiċli biex jifhem li l-mulej jibgħat bħalma bagħat il San Martin għal dak il-fqir, jibgħat ukoll lilhom
għaddejja li jgħinuhom jifhmu f'dawn id-diffikultajiet tal-ħajja il-preżenza ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-erwieħ ta' ħutna li huma f'dejn Alla li jissebda turment ma jmisshom imma jieħdu l-ħlas tal-ħajja tagħhom li jagħmlu r-rida taħt Alla fuq din l-art. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna ma nħossunix gburin jew nippretendu li aħna ħjar minn ħaddieħor meta qed nagħmlu r-rida tiegħek, dik ir-rida li twassalna biex ingawduk fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna inti li tajtna lil San Martin b'mudell ta' ferħ u ġenerożità, mudell ta' fraternità bejn is-saċerdoti. Isma' dan it-talb tagħna għall-merti ta' dan il-qaddis nitolbuk li tilqa' dawn it-talb bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Ej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Qaddes mulej dawn l-offerti li bil-ferħ ta' qalbna qegħdin nagħmlulek illum f'ġieħ San Martin. Watina li permezz tagħhom nibqgħu dejjem mixja fit-triq it-tajba, sew fil-għena u sew fit-tiġrib bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Martin ta' Tur, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċ reġa' ratt il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal
خودوا وشربوا منه الكل. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-isqfijiet tagħna Charles, Joe l-Isqof Awżiljarju, l-Isqof Anton u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Martin ta' Tours, San Ġorġ Preka, il-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu, familja waħda fil-ferħ u fl-imħabba, naqdu il-xulxin bħala awliet tal-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina. Daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistenew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. Tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fiha. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħenjien aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżżajt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagrament tal-Għaqda, għamel li r-rieda tagħna tkun dejjem marbuta ma' tiegħek. Biex kif San Martin ingħata lilek b'ruħu u ġismu, hekk aħna lkollna l-ġieħ li nkunu tassew għaddejja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta qed tieħu l-ordnijiet għal bejgħ tad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2026. Id-djarju li hu bil-Malti jinkludi l-iskrittura tal-jum, riflessjonijiet u kuntatt tal-parroċċi flimkien ma' tarif utli ieħor. Miegħu qed jinbigħ ukoll notebook b'silta mill-Bibja u paġni vojta fuq ġewwa. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel 2590 6208. Grazzi tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb. Nawgurawlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu.
Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leħ. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Għala tana isma tal-tana eħlesejna wieqaf mana. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana Ġesu, li twilet għalina u ritikum bnidem bħalna. O Ġesu, aħfrina dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Illum naħsbu fil-misteri tad-dbatija. L-ewwel misteru meta Ġesu kien jagħmel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-dem. Mixxierna li inti fis-smawiet jitqades ismek, tiġi saltnatek ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkent fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkent fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu, għafrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm ifflaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek. Tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma naffru lil-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu, għafrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkoronat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma naffru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa
مبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irbeħ kolla, wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Ir-raba misteru tad-batija, meta sinu ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Mxirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dubietna, bħalma naħfru l-menu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben
u l-Ispirtu Santu. kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li rrid isir bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina għal dnubitna. Mixxierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk titid kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma nafru l-menu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Gloria Amen. al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma taltana Ġesu li rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma nafru l-menu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin,
issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi Jistrieħu fuqhom. fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi Jistrieħu fuqhom. fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob Om li għalina. tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob Xebba li għalina. tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob Bidu għalina. tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob Torri għalina. ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbuk għatilina għaddejja tijak mulej Alla, nitolbuk il-grazzja li ingawdu dejjem is-saħħa fil-ruħ u fil-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ingawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammi l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost l-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tiegħek ta' Alla li qiegħed fl-infern u qiegħed fl-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-ħnina
aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.